Il-loġika ta' Alla, il-loġika ta' Kristu hija tema ta' litra pastorali li l-isfijiet tagħna tawna matul ir-Randan illi fil-kuntest storiku illi aħna qegħdin ngħixu bħala Maltin u Għawċin meta għandna diskussjoni ċivili għaddejja fuq id-divorzju, l-isfijiet ħassew li għandhom jgħinuna bir-riflessjoni tagħhom sabiex aħna nirriflettu fid-dawl tal-kelma t'Alla fuq dan is-suġġett. U għalhekk illi l-ittra pastorali jisimha il-loġika ta' Alla, il-loġika ta' Kristu. Iriduna nħarsu lejn kif Alla fil-persuna ta' Sina Ġesu Kristu, t-tieni persuna ta' Trinità Qaddisa, jurina din il-verità dwar iż-żwieġ u l-familja. U għaldaqstant f'dil-katakezi xtaqt li nirrifletti ftit dwar dak li qalulna l-isfijiet, anka biex il-kol kemm aħna nomoduh aħjar, ma nkunu smajnih darba u jibqa' għaddej, mhux biss biex nomoduh nifhmuh imma biex inħarsu lejh bħala dak li l-mulej qed jgħidilna. Għaliex meta huma r-rajja spiritwali tagħna, l-isfijiet tagħna li qegħdin ikellmuna, allura jridu naraw eżattament il-mulej x'qiegħed jgħidilna. U l-ewwel ħaġa l-isfijiet jgħidulna qed jisidnuna nagħmlu riflessjoni dwar dik li hija r-rida ta' Alla għall-bniedem. U jgħidulna kif Ġesu wettaq ir-rida tal-Missier sal-mewt u l-mewt tas-salib, hekk ukoll aħna rridu nwettqu r-rida ta' Alla għalina. U l-ewwel ħaġa lura li wieħed jistaqsija hemm xi ħaġa li l-mulej jrid mill-bniedem. Alla ma ħalaqx il-bniedem u telqu. Alla wrih ix-xewqat tiegħu x'inhuma l-bniedem. Għal min jemmen f'Alla, għal min jemmen fil-persuna ta' Ġesu, ma jistax jirraġuna daqs li kieku Alla ma jeżistix. Ma jistax jirraġuna daqs li kieku Ġesu ma jeżistix. U dan f'kollox u napplikawh mod partikolari għaż-żwieġ u għad-divorzju. Ma tistax tkun Nisrani, ma tistax tkun Kattoliku u tirraġuna fuq iż-żwieġ u d-divorzju daqs li kieku Ġesu ma jidħolx f'dil ħaġa. Daqs li kieku hija f'idejk biex tiddeċiedi x'inhu żwieġ, id-divorzju u x'tajjeb jew le. Minnu Nisrani vera ma jistax iwarrab il-kelma t'Alla fil-ġenb. In-Nisrani vera quddiem iż-żwieġ u l-isfida tad-divorzju ma jistax iwarrab it-tagħlim ta' Sidna Ġesu. In-Nisrani jrid jistaqsi ma' mulej, int xi trid minni? U l-isfijiet jgħidulna li l-mulej matul dan iż-żmien li qegħdin ngħixu fih, Alla għandu modi differenti kif jiftħilna għajnejna dwar dak li r-rieda tiegħu. Mod ieħor l-isfijiet jgħidula il-pjan tiegħu għalina. Il-mulej jiftħilna għajnejna eżistijej, il-mulej waħaj u l-mulej ikellimna fiċ-ċirkustanzi storiċi li aħna ngħixu fihom, ikellimna f'dak li aħna ngħaddu minnu, ikellimna bis-sinjali li huwa jagħtina għax Alla jidħol fl-istorja tal-bniedem u jagħtih sinjali ħalli jkun jista' jagħtuh id-dawl fuq il-ġrajiet tiegħu. Importanti li aħna quddiem din ir-realtà aħna nagħlqu għajnejna jew niftħuha. Inħallu l-mulej jiftħilna għajnejna jew aħna nazzu rasna fil-ħamrija kif tagħmel l-ostrich u ma nkunux rridu naraw dak li l-mulej jiftħilna għajnejn għalih. L-isfijiet tagħna qed jgħidulna li isma' id-diskussjoni li għandna f'pajjiżna għaddejja fuq id-divorzju permezz tagħha l-mulej jiftħilna għajnejna dwar il-kultura ta' żwieġ u l-familja. L-isfijiet qalulna li din ir-realtà tbidlet u xi drabi aħna nħossuna bla qawwa qudiemha. Qalulna li forsi mhux dejjem indunajna biżżejjed li s-soċjetà tbidlet fejn jidħol iż-żwieġ u l-familja. Qalulna li ngħidu m'għadniex bħal qabel imma donna ressajna ruħna li s-sitwazzjoni hija hekk donna m'hemm xejn x'tagħmel. Irridu niftħu għajnejna aħna eżistijej x'mudelli ta' żwieġ u ta' familja sejrin nadottaw. Kif aħna se nħarsu l-istituzzjoni ta' żwieġ jekk tassew aħna nemmnu fiha. Id-divorzju eżistijej kif qalulna l-isfijiet iħassar żwieġ dejjemi. L-istituzzjoni ta' żwieġ li tibqa' dejjem, żwieġ li ma jinħalx, id-divorzju dan jibdlu.
għal daqstant imur kontra ir-rieda ta' Alla għall-bniedem. U dan illi id-divorzju jibdel il-mentalità ta' żwieġ, din ma tolqotx biss min fi żwieġ tiegħu għaddej minn diffikultajiet li rridu nirrikonoxxu li hemm sitwazzjoni jibsa u diffikultajiet. Imma tolqot ukoll anke il-min mhux malqut b'xi tip ta' nkwiet fi żwieġ tiegħu. Għaliex id-divorzju jġib mentalità differenti. U l-isfijiet tagħna nikwotom jidinna forsi laqqas konna ndunajna biżżejjed kemm din inbidlet qed jgħid tal-kultura ta' żwieġ. U allura kemm ħafna drabi tkun ta' tfixkil għal dawk li jkunu jixtiequ jiżżewġu u jipperseveraw fi żwieġ. Għaliex kif il-mentalità tibda titbiddel u tgħid illi aħna nistgħu niżżewġu sakemm, allura ċerti nies iva huma affettwati. Kelli jibżgħu jidħlu f'dak il-pass ta' żwieġ għaliex m'hemm xejn sod fil-veru sens tal-kelma. Qudiem dan kollu, x'inhi s-sejħa tagħna? L-isfijiet qalulna li għandna missjoni kbira. Maħniex mument jeżistej biex nkunu knisja li tibża, biex knisja li tingħalaq fiha nfisha. Imma knisja li tittassumi fuqha il-missjoni lil mulejta. Hija l-missjoni tal-evanġelizzazzjoni l-ġdida. Bil-evanġelizzazzjoni ġdida qegħdin nifhmu li rridu niltaqgħu ma' Ġesu permezz tal-kelma tiegħu fil-Knisja tiegħu. Hija din il-laqgħa personali ma' Kristu illi meta aħna nesperjenzaw il-Ġesu allura nibdew nibdlu l-moħħ tagħna, nibdew neħdlu l-qalb tagħna u meta nibdew nitbidlu aħna nibdew ninfluwenzaw il ta' madwarna. Nibdew noħolqu allura kultura, jiġifieri mod kif taħseb, mod kif tiraġuna, mod kif tgħix, mod kif tiddialoga, mod kif tiddeċiedi, li mhux ibbażat kif jaħseb għall-bniedem, jiġifieri l-loġika tal-bniedem, imma jkun ibbażat fuq kif jaħsibha Sidna Ġesu Kristu. U dan rridu nagħmluh fuq kollox, però matul dan ir-randan l-isfijiet tagħna qed jgħidulna li hemm bżonn nagħmluh dwar iż-żwieġ u l-familja. Iż-żwieġ u l-familja, il-kultura tagħhom ġifieri kif inħarsu lihom tbiddel fi żminietna. In-nisrani ma jibżax li seħħet din il-bidla. Din il-bidla in-nisrani tistimulaħ il-qudiem. Tħeġġu fil-weda ta' Ġesu li hu dejjem magħna sabiex ikun jista' jerġa' jipproponi mill-ġdid il-qawwa tal-Vanġelu tal-żwieġ u l-familja kif jixtiequ Alla mill-bniedem. U kif jixtiequ Alla eżisti mill-bniedem, iż-żwieġ u l-familja. Alla l-imbierek eżisti l-ewwel ħaġa biex tifhem iż-żwieġ Alla kif iridu. L-ewwel tiddeċiedi li l-mulej ikun parti minn ħajtek. Għaliex eżistijej jekk ma teċċettax il-Ġesu bħala s-sit u s-Salvatur tiegħek, allura l-kliem tiegħu ma tistmaħx ta' minnu bħala s-sit u s-Salvatur, imma tistmaħ ta' xi filosfu, tistmaħ ta' xi ħadd taref, tistmaħ ta' xi ħadd li tista' tiddibattih, tista' toqgħod tiddiskuti dwaru. Imma ma tistmaħx bħala dak li hu liben ta' Alla li qed jgħidlek. U allura qabel ma naraw x'inhi r-rida ta' Alla l-bniedem fuq iż-żwieġ u l-familja, l-ewwel irridu naċċettaw l-Alla fil-ħajja tagħna. Għaliex dak li mulli jgħidilna mhux biex noqogħdu nagħmlu diskussjoni dwaru. Il-kelma ta' Alla mhix biex tiddiskutiha ma biex tobdiha. Hija l-ubidjenza tal-fidi eżistijej kif jgħid San Pawl fl-Ittra tiegħu Rumani li aħna msejħin għaliha. Quddiem il-kelma ta' Alla aħna msejħin mhux biex niddiskutuha. Il-kelma ta' Alla aħna msejħin biex nobduha. U allura n-nisrani li jiddeċiedi li jaċċetta l-Ġesu f'ħajtu se jsib dak li Ġesu jrid mill-bniedem fil-kelma tiegħu li hija l-mappa, li hija triq sabiex aħna nkunu nistgħu ngħixu eżistijej il-ħajja tagħna. Però dina laqqas hija ma hija l-kelma ta' Alla waħedha, imma hija l-kelma ta' Alla fih dan il-Knisja, jiġifieri il-komunità il waqqaf Ġesu. Importanti x'jista' jkun eżisti li anke fi żminijietna insibu persuni li jaċċettaw il-Ġesu, jaċċettaw il-kelma tiegħu, però kif jifhmuha huma, kif jinterpretawha huma, mhux kif tfissirha u tinterpreta l-Knisja.
Xi kuntant din eżistijaj u t-tiżdied xi ftit fil-pajjiż tagħna persuni li tinqatgħu mill-Knisja Kattolika imorrulek fi gruppi oħrajn ta' nsara li mhumiex Kattoliċi u jinterpretaw u jfissru l-kelma kif jifhmu huma. U dan huwa perikolus u xi drabi żbaljat kompletament il-mod kif jiġu interpretati l-affarijiet. Mela n-nisran irid ifittex il-mulej x'irid minnu irid isib dan fil-kelma ta' Alla mhux f'affarijiet oħrajn, mhux l-argumenti tal-bniedem, fil-kelma ta' Alla u kif infissra mill-Knisja, mill-komunità nisranija, b'dawk li l-mulej tom l-awtorità u l-grazzja li jservuna u jaqduna billi imexxuna. U f'din il-kelma ta' Alla l-isfijiet tagħna hemm dik li qed isejħula l-loġika ta' Alla fil-ħolqien, iġifieri. Meta Alla ħalaq il-dinja, meta Alla ħalaq il-bniedem, urina l-loġika tiegħu ġifieri Alla kif jaħsibha. Alla xiritu mill-bniedem. Imbagħad wara l-ħolqien, kif nafu ma l-istorja tal-ħolqien għandna l-istorja tad-dnub tal-bniedem, il-bniedem li żvija mill-ħolqien, Alla ma talqux il-bniedem waħdu. Imma bat il-Ġesu u Ġesu bil-loġika tiegħu ġifieri il-mod kif huwa għallem, il-mod kif huwa ħassiba jirrifletti l-missier, hemmhekk Ġesu jkompli jurina kif nistgħu ngħixu dak li Alla rid minna fil-ħolqien minkejja illi aħna ħanejdu hekk żvijajnieh. U x'inhi eżistijaj fejn tidħol iż-żwieġ u l-familja? X'inhija fejn tidħol iż-żwieġ u l-familja ir-rieda ta' Alla għall-bniedem. L-ispjiet tagħna jgħidulna li Alla fejn jidħol iż-żwieġ u l-familja huwa ideal li Alla propona l-bniedem. U li meta l-bniedem tbiet minn dan l-ideal kien il-bniedem stess illi bata. Kien il-bniedem stess illi bata. U x'inhu l-ideal li Alla jurina dwar il-bniedem u żwieġ u l-familja? L-ewwel ħaġa li r-realtà ta' żwieġ mibnija fuq id-dinjità tal-bniedem. U din id-dinjità tal-bniedem mhix ibbażata fuq xi kultura, mhix ibbażata fuq kif naħsbu aħna, hija bbażata fuq il-fatt li Alla ħalaq il-bniedem fi xbija tiegħu, raġel u mara. Kull wieħed u waħda minna għandu dinjità li ħadd ma jista' ikissirha. Id-dinjità li int maħluq fuq xbija ta' Alla. Int ma tistax tkisser lil ħaddieħor. Ħaddieħor m'għandux ikisser lilek. Għax int maħluq fuq xbija ta' Alla. It-tieni aspett li juruna li Alla fil-pjan tiegħu wara li ħalaq il-bniedem fuq id-dinjità, x-xbija tiegħu, Alla ta' ir-raġel u mara bħala don lil xulxin. Il-kreaturi li huma l-annimali u l-ħolqien l-ieħor, is-siġar, il-pjant, il-ħut, il-baħar, is-sema u l-art, ma kinux biżżejjed għall-bniedem biex jimlewlu l-qalb tiegħu. Alla ħalaq ir-raġel u mara biex ikunu don, rigal f'kelma waħda għal xulxin. Mhux biex jinqdew b'xulxin, mhux biex jużaw lil xulxin, imma biex isiru rigal għal xulxin. Mela l-bniedem li għandu dinjità jagħti lilu nnifsu b'rigal għal bniedem ieħor li wkoll għandu dinjità. Ir-raġel li għandu d-dinjità tiegħu jagħti lilu nnifsu b'rigal lil mara tiegħu li għandha dinjità bħalu u daqsu, u bekk isiru ġisem wieħed. Hija din laqda waħda eżistijaj illi Alla l-imbierek irid bejn raġel u mara. Iż-żwieġ kif iridu Alla huwa żwieġ bejn raġel wieħed u mara waħda fejn it-tnejn li huma għandhom l-istess dinjità u tnejn li huma isiru rigal għal xulxin. U frotta din laqda tal-ġisem wieħed Alla l-imbierek irid illi jitwildu b'nedmin ġodda li jkunu mdawrin minn din l-istabilità tal-imħabba. U f'dal kuntest li rrida Alla fejn irid l-ulied.
Dan huwa il-pjan ta' Alla eżistijaj. Dan mhuwiex xi ħaġa li l-bniedem ħolq u xi ħaġa li l-bniedem inventaħ. Dan hu dak li Alla irid mill-bniedem. Alla l-imbierek wara li wara dan kollu li huwa irid mill-bniedem, il-bniedem taħ il-libertà tiegħu. Sabiex dan il-pjan li Alla għandu tant sabiħ l-bniedem, irrid ikun il-bniedem issa li ixammar il-kmiem u jwettqu huwa. Irrid ikun il-bniedem li jimpenja lilu nnifsu biex jgħix dan il-pjan ta' Alla. Iridu jiena u int kull wieħed u waħda minna. Daw kollha li jemmnu fi żwieġ. Iridu jħarsu lejn dan il-pjan ta' Alla u jagħmlu ħilithom biex jgħixuh, mhux biex inkissru dan il-pjan. U Alla tana din ir-responsabilità mhux biex nażlu triq oħra minn dan il-pjan tiegħu. L-isfijiet fakruna sistijaj f'dik il-frotta li Alla projbixxa l-Adam u Eva biex ma jiklux minna. Xit ejdunna, xit tfisser, ġifieri Alla tgħidilhom tażlux triq oħra, għażlu triq li qiegħed ngħidilkom jien. Għażlu l-loġika ta' Alla, kif jaħsibha Alla. Tażlux il-loġika tal-bniedem, kif jaħsibha mill-bniedem li jitbiet minn Alla. Għax il-bniedem li jitbiet minn Alla, anka fi żwieġ u l-familja, se jagħmel għażliet oħrajn li jmorru kontra ir-rieda ta' Alla għall-bniedem. U nixtieq nenfasizza. Mhix ir-rieda ta' Alla għall-Kattoliku, mhix ir-rieda ta' Alla għan-Nisrani, imma hija ir-rieda ta' Alla għall-bniedem u minnu u tal-liema reliġjonu u tal-liema kultura u tal-liema pajjiż u dak li Alla urina fil-kelma tiegħu mhuwiex għall-Kattoliċi, imma huwa għall-bnedmin, żwieġ bejn raġel u mara li ma jinħalx u li jibqa' għal dejjem, illi minnu jitnislu liet mhix ir-rieda ta' Alla għal minnu Nisrani, għal minnu fil-Knisja, hi r-rieda ta' Alla għall bniedem, anka jekk ma jemminx f'Alla. Anka jekk ma jemminx f'Alla eżistijaj. Importanti li konna l-affarijiet ċari f'moħħna għax id-drabi nsibu min jipprova idawarhomna, jgħidilna dawn huma għalikom l-insara imma mhumiex għalina li maħniex insara, dan hu għall-bniedem mhux għan-Nisrani. Kull bniedem għandu responsabilità li jistaqsi lilu nnifsu x'qed jagħmel dan il-pjan għaliex se jkun Alla stess illi se jistaqsi lill-bniedem x'jagħmel b'dan il-pjan. L-isfijiet jagħtuna ftit eżempji meta naraw l-Alla jagħmel dan. Pereżempju meta Adam u Eva kellu mill-frotta, Alla jistaqsihom jaqgħu kilt mis-siġra li jien ordnajtlek li ma tikolx minnha. Naraw illi Alla staqsa wkoll l-Eva għalilha x'inhu dan li għamilt. Alla jistaqsi lil Kajin fejn hu Kabel. Alla jistaqsihom għaliex ma wettqux il-pjan tiegħu. U aħna l-kol kemm aħna eżisti se niġu mistoqsija din il-mistoqsija. Wettaqnieh aħna l-pjan ta' Alla? L-isfijiet qalulna in-Nisrani jgħix il-ħajja tiegħu personalment u fil-komunità tal-Knisja konxju li anka hu irid iwieġeb għal din id-domanda. Din hija responsabilità li aħna nsejħula bl-isem ta' kuxjenza. Araw kemm sabiħ kif qed ipoġġulna l-isfijiet eżistijaj x'qegħdin jifhmu bil-kelma kuxjenza. Bil-kelma kuxjenza maħniex nifhmu kif jaħsbu għal-maġġoranza. Il-kuxjenza mhix kif jaħsibha kulħadd. Il-kuxjenza mhijiex għax iż-żminijiet tbidlu, mela aħna bżonn nitbidlu. Il-kuxjenza mhijiex x'jaqbel li nagħmlu fis-sitwazzjoni. Il-kuxjenza mhijiex x'jgħidulna biex nagħmlu il-politiċi. Il-kuxjenza mhijiex jgħidulna biex nagħmlu l-opinjonisti u l-ħassiba. Il-kuxjenza mhijiex imma jien x'jaqbel li nagħmel fiċ-ċirkustanzi. Il-kuxjenza mhijiex imma li xi tifla t-tifel il-familjari tiegħek jaqblilhom f'din il-ħaġa. Il-kuxjenza mhijiex għax jien hekk inħoss. Il-kuxjenza mhijiex għax jien hekk naħsibha.
Xejn minn dan eżistijaj. Biex tista' tibda titkellem li għandek kuxjenza jekk int nisrani vera, l-ewwel tittara jekk inti fimx il-pjan ta' Alla u tittamel ħiltek biex tifmu. Fejn ma tafx taqsi, itlob lil Mulej jagħtik id-dawl u tirrifletti bis-serjetà. L-ittra tawna l-isfijiet qed jurina x'inhu dan il-pjan ta' Alla. Ma tistax tgħid li int qed tagħti tweġiba f'kuxjenza dwar għandu x'ikun hemm divorzju le fil-pajjiż jekk int għadek ma fimx il-pjan ta' Alla. Int għandek id-dmir li tfittixa l-verità dwar il-pjan ta' Alla l-bniedem. Isserraħx dik li tgħidilha l-kuxjenza tiegħek jekk int m'intix tfittex il-verità. Tkunx kuntent li taf sa fejn taf? Tkunx kuntent li tifhem sa fejn tifhem? Tkunx kuntent li tisma' x'jgħidu l-maġġoranza, x'jgħidu l-minoranza? Fittex il-verità tal-Vanġelu kif talliminna Knisja. Għax dik hija ta' Alla għalik. Imbagħad tkun tista' titkellem minn kuxjenza. Ir-responsabilità tiegħek quddiem dan il-pjan ta' Alla. Hemmhekk tista' twieġeb l-Alla fil-kuxjenza tiegħek u tgħidlu int wettaqtux dan il-pjan jew le. Imma l-ewwel tkun taf x'inhu. U li ma tkunx taf x'inhu mhijiex skuża, mhijiex raġuni. Inti għandek obbligu li tkun taf. U l-Alla tittatih tweġiba. Int wettaqx il-pjan tiegħu jew le. Dik ir-responsabilità. Dik ir-responsabilità tagħna eżistijaj. Mhux id-divorzju responsabbli, ir-responsabilità tagħna li hija quddiem Alla. Aħna li ngħidu li nemmnu. Għax faċilment ngħidu li aħna nsara, imma mbagħad ma nimxux ma dak li jurina l-Mulej, nimxu skont ma dak li jaqblinna. Faċilment ngħidu li aħna nsara li qegħdin nimxu wara l-Mulej Ġesu, imma mbagħad nirraġunaw b'mod differenti minn dak li jirraġuna l-Mulej. F'din l-ewwel parti nagħlaq ir-riflessjoni tagħna llum darb'oħra nkomplu t-tieni parti tal-ittra pastorali tal-isfijiet tagħna. Hekk rajna ħalli niġbruha nerġu fi qosor kif hekk matul ir-Randan aħna msejħin sabiex waqt li narraw din il-kultura li tbidlet ta' żwieġ u l-familja m'għandniex naħsbuha bħal qabel bħala poplu. F'dan kollu, x'inhu r-rol tagħna bħala Knisja, x'inhu r-rol tagħna bħala Nsara? Li nirtiraw minn dil ħaġa żgur li le. Li nibżgħu mir-realtà tal-bidla li qed issir żgur li le. Imma li nieħdu fuqna l-missjoni kbira lil Mulej tagħna iva. U x'inhi din il-missjoni? Illi mibnijin fuq il-kelma t'Alla aħna nerġu noħolqu kultura ġifieri ambjent favur iż-żwieġ u l-familja imma kif? Kif iridu Alla, mela mhux kif iridu l-bniedem, imma kif iridu Alla. Jekk Alla jridu mingħajr divorzju, naħdmu li kien kultura mingħajr divorzju, anke jekk hemm min iridu. Aħna bħala Nsara, aħna rridu nresqu il-kelma ta' Alla, nibnu fuqha, ngħixu lilha u nipproponuha għal ħaddieħor għax konvinti li dak li hemm fil-kelma ta' Alla huwa favur il-bniedem huwa l-ġid tal-bniedem. U l-kelma ta' Alla fejn jidħol iż-żwieġ u l-familja fl-ewwel dimensjoni tal-ħolqien turina kif Alla ħalaq il-bniedem fuq iġbija tiegħu u din hija d-dinjità tal-bniedem. Kif Alla jrid li r-raġel u mara bl-istess dinjità jsiru rigal u għotja għal xulxin. Kif Alla jrid li minn dan ir-rigal bil-ġibda li Alla poġġa bejn ir-raġel u l-mara fi żwieġ isiru ġisem wieħed u l-frott ta' din l-għaqda jitwildu u jitnislu l-ulied. U li kull wieħed u waħda minna huwa responsabbli quddiem Alla biex iwettaq il-pjan ta' Alla għall-bniedem. Alla il-bniedem ħabbu u proponilu dan il-pjan kbir ta' mħabba għalih. Meta l-bniedem jitbiet minn dal-pjan ta' Alla, huwa l-bniedem stess li jitkisser. Huwa l-bniedem stess li allura fil-vojt tal-ħajja tiegħu. Darb'oħra ħanaraw x'jiġri meta l-bniedem jitbiet minn dan il-pjan ta' Alla. Inħallu l-kelma tal-isfijiet tagħna iddawwalna anke fuq din ir-realtà aktar il-qudiem. Għalissa naħsbu fuq dak li qalulna rriflettejna fuqu u naraw kif nistgħu npoġġuh anke fil-prattika. U jekk nagħmlu dan, il-Mulej jagħtina slim.